B'investiment ta' 4 miljun euro l-iskola primarja tar-Rabat Malta se tkun qed tiġi riġenerata u msebħa. Dan tħabbar waqt żjara li jagħmel fuq il-għand tax-xogħol il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima fejn tqal kif din l-iskola se tkun qed tingħata dera kompletament moderna. Il-Ministru Grima qal kif din se tneħħi l-inkonvenjent li l-iskola tagħti servizz minn żewġ binjiet differenti fl-istess lokalità. Skola li fija ħatkun tista' tilħaq propju mis-sena akademika li tibda f'Settembru tal-2023 mal-400 student. 400 student li ħajkollhom faċilitajiet li huma state of the art, faċilitajiet b'investiment ta' 4 miljun euro li permess tagħhom l-istudenti. Rabtin ħajkollhom skola li hija tal-ogħla livell, skola li fija jistgħu jieħdu l-aqwa edukazzjoni possibbli. Din l-iskola se jkollha 33 klassi fejn se jkun hemm klassijiet speċifikati għal suġġetti partikolari fosthom il-mużika u l-arti fost oħrajn. Intqal kif sakemm isir dan ix-xogħol u biex ma jkunx hemm periklu għat-tfal u l-edukaturi sakemm isir ix-xogħol, it-tagħlim qed jingħata ġewwa l-iskola primarja l-oħra li hemm fl-istess lokalità. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada spjega l-ewwel fażi li qed issir f'din l-iskola. L-ewwel fażi tinkludi x-xogħol ta' kostruzzjoni u ristruttura tal-iskola eżistenti fejn qed jinbidlu s-saqfa kollha tal-iskola biex issa wkoll qed isir l-estensjoni fuq il-livell kollu tal-footprint li kien hawnhekk.